aktar kmini, jew qabel ma nkunu għedin flimkien, ħankunu għedin nitħattu ma' Rebecca Vella li hija għallima tal-Malti, żguri li tafu, frażijiet bħal Dawra Durella, il-lob kollu ta' tfal, Banni Bannozzi, jew inkella Ajma Zaqqi, u iż-żunżana ddur id-dur, u waħda frażi minn hemm u frażi minn hawn, però biex tgħidilkom aktar fuq dan għandi lila, kollha kemm hi Rebecca Vella. Kif inti? Tajjeb, grazzi tal-istudina tiegħek għal dan il-programm. Pjaċir tiegħi dejjem illi inżommu ħaj il-sienna. Mhux hekk dik l-iktar ħaġa importanti. U tiskanta li llum għalija qed ħanitħattu fuq frażijiet illi sfortunatament lil uliedna madni qed inċaħduhom minnu. Eżatt. Dik hija l-kelma. U sar iktar tisma' li tfal jitkellmu bl-Amerikan, mhux bl-Ingliż. Eżatt. Sar tisma' iktar it-tfal li jistaġbu bikli Malti u anka il-sin ieħor ukoll. Pereżempju, niftakar li mek ħad titkellem Italjan ħafna huma dawk illi jifhmuh Italjan. Mhux hekk, eżatt. Illum il-ġurnata sirna wisq niddependu biss bl-Ingliż Amerikanizzat jew inkella Kanadiż. Mill-banda l-oħra għandna bdejna nitkellmu fuq Dawra Durella jew Banni Bannozzi. Pinni pizzikanna. Pizzikanna. Eżatt. Mela ħanejdlek biex nagħtina għadeja jien l-istudju tiegħi kien jikkonċerna dejjem xtaqt naħdem xi ħaġa li tiffoka fuq it-tfal sewwa. Allura permezz tat-tutur tiegħi Dr. Michael Spanjol ħadd id-deċiżjoni permezz tal-għajnuna tiegħu li nifoka fuq it-taqbil tat-tfal. U hekk kif bdejt ir-riċerka tiegħi indunajt li kull taqbila minn ktib għal ieħor dvarja sewwa. Ġifieri insibu verżjonijiet differenti ta' taqbila, fosthom Dawra Durella, jekk fi ktieb kienet miktuba b'mod, fi ktieb ieħor sibta miktuba mod ieħor. U kodba daw qed ngħidu, ġifieri kodba Maltin, mhux minn espressjonijiet li naf iż-żejtun jgħidu mod u r-rabat jgħidu mod ieħor. Imbagħad eventwalment wasalt biex insaħħaħ dan l-argument speċi qed kien ikun aħjar jekk imbagħad nintervista xi nies minn lokalitajiet differenti sewwa. U għazilt 3 lokalitajiet, kelli l-rendi l-imġar Malta onna Durawdex. U inti minn fejn inti? Jena mill-Awra. Laħwa. U ma saqsejt il-ħadd il-Awra? Le, għax rrid nażel l-irħula tipikament Maltin. U li fihom id-dialett għadu preżenti sewwa. Ġifieri mbagħad eventwalment insomma ħadd id-deċiżjoni li biex insaħħaħ dan l-argument li jeżistu verżjoni differenti tat-taqbil ta' tfal, wasal biex nagħmel l-intervisti. U minn kull lokalità eventualment instarġu diversi verżjoni differenti ta' dan it-taqbil u irrealizzajt li anka saħansitra parteċipanti mill-istess lokalità għalu ġifieri verżjoni differenti, ġifieri ma qablux bejniethom. Issa jiena fokajt fuq parteċipanti nisa għaliex ħassejt li kienu propju kienu n-nisa bħal nanniet u bħala ġenituri li jgħidu dawn it-taqbil l-tfal sewwa. Fl-istudju tiegħi fil-bidu kont sibt li anke rġiel nista' ninkludi, imma peress li t-taqbil kienu ta' tfal, ħassejt li għandi iktar nifoka fuq in-nisa peress li kienu huma l-iktar li jrabbu u l-iktar li kif nafu tfulija hija aktar viċin l-om jew in-nannit. Eżatt. Ġifieri issa għalkemm din it-tradizzjoni kif qed inti qiegħda tinqata biż-żmien, permezz ta' din it-teżi stajt inqajjem kuxjenza biex forsi kemm jista' jkun din it-tip ta' tradizzjoni orali ma tinqatax sewwa. Issa ħafna drabi jiena kont insib xi taqbil li forsi kienu assoċjati aktar mal-lob u oħrajn aktar għal-gost. Għax ħafna drabi tfal kienu jisimgħu mant in-nannit u l-ġenituri mbagħad eventwalment kienu jużaw huma waqt xi logħba. Eżempju kif semmejt li l-ewwel inti onġi Anġella, ġifieri Banni Bannozzi dawn ukoll lob assoċjat taqbil assoċjat ma' lob sewwa. Mbagħad kienu ikolli oħrajn assoċjat ma' gost speċi tipo. Sewwa. Mela, naf li għandek ukoll u ħana nkunu qegħdin insegwu il-PowerPoint presentation tiegħek biex nidħlu iktar fiha. Fidejk biex mexxina. Mela, fost l-eżempji li jiena użajt għax jiena fokajt madwar 10 taqbiliet sewwa. Li huma tista' tgħidhom li? Mela, bej wieħed u ieħor pizzikanna, kelli Ajma Zaqqi kemm tuġani, Johnny Ġonta. Tara dik Ajma Zaqqi kemm tuġani qatt ma niftakar jien. Eżatt. Inti kont tgħidha dik ħafna? Jiena
insomma, jisni l-ħaqda kizmin partikolari, fejn kont fin-nofs, fejn ġili smajtom u ġili aktar kem tadda minn ġenerazzjoni għall-oħra aktar qed jinqataw ġifieri dawn l-affarijiet. Fimtek. Imma pereżempju ħed ġili smajta din. All right. Eżempju, din hija taqbila li tagħti gost sewwa toffri gost. Kienu jgħiduha biex għall-pjaċir sewwa għall-gost tal-widna. Eżempju, għajma zaqqi kemm tuġani, kilti l-għeneb mhux missjur. Iddendilt mal-kannizzata qisni kelb tal-kaċċatur. Dik kienet waħda mit-taqbiliet li propju għalu li xi wħud mill-parteċipanti. Okay. Mbagħad jista' jkollok ukoll taqbila assoċjata ma' logħba. Bħal? Mela bħal eżempju it-taqbila Banni Bannozzi. Ġej il-Papa Ġej. Ġej il-Papa Ġej. Issa dawk pereżempju ntħarġu verżjoni differenti. Fosthom kien hemm waħda ġej il-Papa Ġej kollox għal xi ħadd u għal xi ħadd ieħor ma nagħtuh xejn. U mbagħad verżjoni oħra li kienet Banni Bannozzi ġej il-Papa Ġej bil-pastizzi tal-ħabtejn kollox għal xi ħadd u lil xi ħadd ieħor ma nagħtuh xejn. Ġifieri żiedet Ma bil-pastizzi tal-ħabtej probabbli r-rabat. Jew inkella nadur. In-nadur. Ġifieri kellna ħeża. Għalek. Issa sewwa. Mela, mbagħad fost taqbiliet oħrajn, kellna pereżempju taqbila Diri Diri Dembi kienet popolari fost in-nies mill-Qrendi. Okay. Sewwa, issa kien hemm mara partikolari qalt li Diri Diri Dembi, il-qattuż grif li Dembi, Dembi ravjula, saħħa sinjura, għada jkollna t-tieġ bil-papri u t-tiġiġ, frawli bit-sokkor pastizzi bis-summin. Ġifieri dik it-taqbila kienu jafuha l-aktar fil-lokalità tal-Qrendi. Laħwa. Eżatt. Qatt ma smajta jiena, ġifieri inti mill-istudju tiegħek. Dawn. Ir-riżultat li dik hija Eżatt, l-iktar taqbila fil-Qrendi, eżatt. tal-Qrendi. Eżatt, eżatt. Issa importanti li ngħid li jiena in-nies li ġifieri ħadu sem fil-intervistu fl-istudju tiegħi kienu l-koll mitla fleta. Ma startx nistaqsi lil xi ħadd li kien iżgħar fleta għaliex dawn kienu propju dawn in-nies li kienu għaddew huma minn dan il-kuntest reali fejn għexu din it-tradizzjoni sewwa. Jiġifieri għexuha u ma ddewwix lil uliedhom mbagħad. Għadduha imma peress li l-ġenerazzjoni bidlet u s-soċjetà dejjem tavvanza qed jinqatgħu bil-mod il-mod. Ġifieri kienu jgħiduli li huma jgħiduhom lin-neputijiet tagħhom. Ġifieri ma xorta waħda qiegħda. Ma naqbilx miegħek biss fuq il-kelma tavvanza. Vera li tavvanza, ma naħsabx li huwa avvanz dak huwa tibdil. Mhux hekk tibdil eżatt ukollu. Ġifieri kollox iġib bidla miegħu. Bla dubju. L-aħħar mill-aħħar, ġifieri issa forsi eżempju ieħor li nistgħu naraw, pereżempju kelli wkoll it-taqbila għamel xi tagħmel. Popolari immens. Naħseb għada popolari le? Għada wkoll popolari ġifieri. Kelli parteċipanta mill-imġar li qalet it-taqbila għamel xi tagħmel, ħalli jikber il-ħaxix nagħtuh lil-moża u lil-moża tagħtina l-ħalib. Eżatt. Hekk nafa jien. Eżatt, imbagħad kelli oħra minn nadur fejn qalt li għamel xi tagħmel ħalli jikber il-ħaxix għandi naġa mmur nirha is-suf tagħha nagħmlu qmis. Ġifieri dik ħarġet differenza kbira fl-aħħar żewġ versi u vers. Okej, ġifieri hemmhekk hemm taqbila kompletament differenti met naraw illi meta taqsam l-arċipiergu għandek ukoll dik it-tibdil. Ma pereżempju n-nadur kelli ġifieri mbagħad apparti differenzi bejn il-lokalitajiet infushom, anke l-parteċipanti stess pereżempju f'lokalità ma qablux bejniehom. Ukoll. Pereżempju it-taqbila Maskarattini Perlina n-nadur ħarġu żewġ verżjonijiet. Kelli Maskarattini Perlina warajk għandek xadina għal waħda tini tnejn għax inkella nagħtik daqtejn. Mbagħad it-tieni verżjoni kienet titkellem fuq Maskarattini Perlina għax warajk għandek xadina minn flok waħda tini tnejn biex warajk ma jkollok xejn. Ġifieri kien hemm dik it-tibdil ħafna drabi tibdil żgħir ikun hemm, imma xorta waħda Jien naħseb, minti tittejdli, ma naħseb illi dawk li jkunu daqstant popolari, bħalma qed naraw di probabbli l-iktar waħda li tingħat dan iż-żmien. U n-nadur huwa popolari għal karnival spontanju. Imma iktar ma tkun popolari, iktar hemm iċ-ċans illi xi frażi minna tinbidel. Mela, bil-fors. Ma nafux eżatt minn ħoloq taqbila, ġifieri dak kien dejjem din kienet tip ta' tradizzjoni li dejjem kienet tingħad b'mod orali. Allura bil-fors b'xi mod jew ieħor ħajkun hemm xi tibdil anke l-fatt li bniedem jinsal ġifieri kollox minn ġenerazzjoni għall-oħra iktar kemm jgħaddu għal ġenerazzjoni differenti aktar kemm taqbila ħadd inbidel ovvjament. Bla dubju. Taqbil bħal Dawra Durella illi kienet anka, jekk niftakar jien kienet anka parti minn sillabu le tal-iskola, ġifieri l-primarja kienu jgħiduha. Eżatt, ġifieri ingħataw importanza, ġifieri u jiena nemmen li qatt ikun hemm sezzjoni llum il-ġurnata li wkoll tiffoka aktar fuq dawn l-affarijiet għax huma fl-aħħar mill-aħħar huma tip ta'
tibta versi li għalmu l-tfal aktar kif għandhom jitalmu jaqraw. Ekku. Bi klim sempliċi tagħhom. Lobbi l-klim u għandek ir-rima fihom. Ir-rima tiġbed l-attenzjoni ta' tfal u tejn ikun il-messaġġ aktar dirett. Ġifieri dejjem it-taqbil dejjem ħajaddi dak il-messaġġ taħsib dirett u tema partikolari sewwa. Issa, Charmaine Fenek għadha kemm batitilna fejn nista' nsib dawn it-taqbiliet ta' tfal. Jeżistu diversi kotba, fosthom ta' Guido Lanfranco, Viktor Fenek, ġifieri hawn ħafna u iktar kemm żmien iktar qed joħorġu ġifieri. Mela, Guido Lanfranco, Viktor Fenek. Eżatt, jekk tippermetti li nista' nsemmi. La żgur. Mela, ta' Guido Lanfranco lob Ġukarelli u taqbil ta' tfal Maltin. U ta' Viktor Fenek blisem ta' Doremi ta' tfal Maltin ukoll, kant u lob ta' tfal Maltin. Alright. Ġifieri għaw pubblikazzjonijiet. Għaw pubblikazzjonijiet. Ma domx, ġifieri dak li qabel kien biss bil-diskors issa ġi miktub, ġi reġistrat. Eżatt, u insibu taqbiliet tradizzjonali bħalma semmejtina, u bat insibu wkoll taqbiliet oriġinali. Ġifieri ikunu taqbiliet li ħafna drabi jkunu ħarġu bihom awturi stess Maltin, iżda jkunu forma ta' taqbila sewwa. Issa ħafna drabi peress li tradizzjoni tagħna fokat fuq dawn it-taqbiliet, jiena iddeċidejt li għalhekk nifokat teżi tiegħi fuq dawn propju li huma l-aktar mitla tagħhom in-nies sewwa. Jiġifieri rajt illi qed jevolvew jew qegħdin imutu mewta naturali. Ħanejdlek, qabel kienu jintużaw ta' spiss. Sewwa kienu jintqalu l-itfal kienu jilabu bihom fit-toro, jagħmlu użu minnhom, xi ħaġa li kellhom ta' gost. Iktar kemm qed jgħaddi żmien, qed joħorġu kotba u hija xi ħaġa li forsi qed għandna nuru apprezzament tagħha l-fatt li qed joħorġu kotba differenti ta' dawn it-taqbil biex bekk propju din it-tradizzjoni ma tintilib sewwa. Iżda fl-aħħar mill-aħħar m'għadix dik il-ħaġa li in-nanni tul ġenituri propju jgħaddu l-itfal tagħhom dawn it-taqbiliet. Għax hawn distrazzjonijiet. Eżatt, hawn distrazzjonijiet oħra. Ġifieri imma permezz anke tat-testi tiegħi ġifieri forsi stajt inqajjem kuxjenza biex propju dawn it-taqbiliet li huma tant importanza għall-wirt kulturali tagħna ma tantx intifax huma xi ħaġa vera sabiħa sa fl-aħħar mill-aħħar. It-tfal imma rajt illi għatom jinteressaw? Iva, minn għat jinteressaw. Ġifieri, anka kont safrattant immurant il-parteċipanti u nżurhom. U nistaqsihom jekk huma domx jgħidulhom l-tfal tagħhom, jgħiduli li jgħidu. Tfal fejn tisma' tfal jgħidu minn kollox. Imma ili ma nisma' tfal illi tisma'hom ikantawhom jew inkella jqabbluhom. Mill-aħħar kienu jispiċċaw jgħiduli pereżempju minħabba t-teknoloġija jagħtu iktar importanza lit-teknoloġija milli propju jagħtuna ċans aħna ġifieri naqsmu magħhom it-tradizzjoni tagħna li aħna konna nitalmu meta konna żgħar ġifieri. Taħseb illi sfortunatament għal dak il-qabżiet li għamlet il-qudiem it-teknoloġija it-teknoloġija kif qed naraw bil-sin Malti ma tantx qiegħda fl-istess livell. Vera, imma jeżistu wkoll siti online tal-Malti ġifieri biex jipprovdu riżorsi ġifieri anke l-għalliema stess ġifieri dik ġiġa pass naħseb li tgħinna lilna. Ma jekk issib il-nursery rhymes ħassibhom fuq l-internet daw it-taqbiliet ta' tfal ma ssibhom. Siti online nursery rhymes mifruxin bihom. Anka lob bħala videos u hekk eżatt u lob ta' tfal. Imma jeżistu pereżempju għandna naħseb għandna navvanzaw biex nagħmluhom aktar forsi xi ftit videos li iktar interattivi. Biex nagħmluhom iktar interattivi. Għax hekk ħanżommhom xi ħaġa tal-imoddi, ovvja li ma jibqax interessom it-tfal. Ġifieri ħafna niġu fi żmien fejn anka ix-xjuħ tagħna qasbis ikunu semgħu. Naħseb kemm ħajkunu tfal. Għandek raġun rigward dan il-kuntest naħseb għandna nagħtu iktar importanza biex propju nagħmluhom aktar interattivi, jinħolqu videos ġifieri biex forsi anke tfal inħeġġuhom jagħmlu użu minn din it-tradizzjoni. U anka il-programmi televiżivi jiena ngħid li anke bħala l-Istazzjon Nazzjonali għandu obbligu li jkun qed jippuxja u jimbotta l qudiem. U hija ħasra li xi ħaġa tintilef, hija xi ħaġa li ħolqu l-Maltin stess u allura nemmen li għandna nagħtuha importanza daqs kwalunkwe ħaġa oħra sewwa. Hemm xi punti oħrajn li rrimarkajt fil-konklużjonijiet tiegħek? Mela, kelli wkoll taħlit ta' Malti u Ingliż, kif semmejt li inti stess ġifieri anke f'dawn l-affarijiet daħal kemm xejn l-Ingliż, pereżempju kelli parteċipanta minn Nadur meta staqsejta t-taqbila ċetta furfiċetta, komplitili l-arus tagħha parrukkier, għatala xara wavy u ħallilha ta' quddiem.
Umbat oħra mill-Qrendi żammiti li bil-Malti Standard. Għalet li ċetta furfiċetta l-arus tagħha parrukkir għatala xara kollu u ħallila ta' qudiem. Ġifieri f'dak il-każ ma żitlix it-taħlit. Rajtom in-nadurin ħobbu ħwejvi mela. Ġifieri rajt dik ukoll id-differenza. U ma qaltlikx imġiet użat il-kelma Ingliża. Eżatt. Issa forsi taħtem peress anke jiena kont qed nirrekordjhom għax huma kienu avżati li jiena kont qed nirrekordjhom. Ġifieri forsi kien hemm dik attenzjoni li xi kultant forsi anke jħossuhom naqa' mistija jew forsi. Taħt attenzjoni żejda. Attenzjoni żejda. Kif kont qed tħossok inti qabel tħalt, imma issa letteralment ħadd over biex nitfaħħilek bl-Ingliż u mhux bil-Malti. Rajt iktar punti oħrajn illi. Imbagħad pereżempju kelli varjazzjoni ta' vers wieħed jew aktar, eżempju fit-taqbila ma sewx ma nsemmuhiex pizzi kanna, mara minna dur qalt li pizzi kanna Dolores ta' Sant'Anna, Sant'Anna tal-Munita, Marfa tal-Fidda, Bandira tal-Ħarir, Noli kannoli nsiru qaddisin. Imbagħad mar oħra minna dur żidiet li biċċoħra magħha, galletta mxarba, ġol ilma ħażin, il-mazzita tiswa ħabba u xelin. Waqt li mar oħra mill-Qrendi għalti li kompletament differenti. Pizzi kanna, gandla gandlir, ommok ir-reġina missierek il-kavallier. Ġifieri rajna differenza kbira sewwa, anka fl-istess ħin mill-istess lokalità tan-nadur, mbagħad waqt li l-Qrendi żammet bis-sentenza u qalbitha kompletament. Eżatt, kompletament. Il-floor manager tagħna wkoll għandu oħra jbiddilha, imma mhix verżjoni taż-żgħar, ġifieri nibqgħu fuq suġġett. Imma hemm ħafna mbagħad verżjonijiet oħra. Mela vera, anke fit-teżi tiegħi stess ġifieri ħarġu wkoll. Li huma daqsxejn iktar dan, mhux adattati għat-tfal. Mhumiex adattati għat-tfal. Insomma, kelli wkoll 3 lokalitajiet verżjoni differenti. Fostom Dawra Durella, minna dur, mara minna dur għalt li Asba Zigorella, ċofta l-Bellus, ċabċapilu l-Larus. Oħra mill-Qrendi għalt li Dawra Durella, Abza Zigorella, ċofta l-Bellus, ċaqċaqilu l-Larus, appa waqajna fil-kaxxa. Waqt li oħra mill-Imġar għalt li Dawra Durella, Abza Zigorella, ċofta l-Bellus, ċaqċaqilu l-Larus. Imma nota ħaġa, għal ħafna minna ngħidu Abza Zigarella. Eżatt. Hawnhekk għall-ebda waħda minnhom ma qaltlek Zigarella, qaltlek Zigurella. Eżatt, bid-dialett. Umbat għandek il-soltu jiena ngħid taħwida tal-qabża jew qasba. Iva, imma qabża propri għandha tkun immaġina jiena, ġifieri minn dak li nstariġ mit-teżi. Imma mill-banda l-oħra jekk hija qasba Zigurella, forsi għandek xi qasba li tiġi. Vera, li tista' tdawwar Zigurella magħha, eżatt, vera. Ġifieri jiddependi. Jiddependi, vera. Ifhem, milli r-riżulta mit-teżi tiegħi ħafna minnhom għalu qabża Zigurella, iżda jekk kif rajna fil-verżjoni tan-natura li qasba Zigurella. Ġifieri. Ok. Għana għamlu Dawra Durella, mċowejjen ħanamela, għalix ħanaddi għal naħa l-oħra fejn għanna l-Nikita Zammi Talamango, fejn maħħa nitkellmu fuq l-arms. Hemm xi ħaġa relatata hekk ma l-enerġija? Xi taqbila ta' tfal? Le, xejn minn dawn? Jew xi ilma? Le, ifhem, forsi f'xi taqbila partikolari nistgħu nsibu xi konnessjoni mal-mamma. Mux qed jiġini xejn f'moħħi. Bħalissa. Jiena li sem. Għamel xi tagħmel. Ħalli jikber il-ħaxix. Eżatt. Ġifieri dik lista l-unika ħaġa. Il-ħaxix intuħ il-moża. U l-moża tagħtina. Il-ħalib. U mbagħad l-oħra idea il-ħaxix intuħ in-nanna u n-nanna tagħmel naqmis kif inhi. Le, għandi ħaġa mmur nirajja, is-suf tagħha nagħmlu qmis.